tafx kellek għattejt taġġela u bdejt qabbela għadi għalek bdejt għajdlek baxxila jien. Daqsib u bdejt is-sabbota xi ħafna ma bdejt taġġela. Ha? Ejja x'taġġel. Baxxila ħdem. Inkella tqabbel modi. Satejn escort, satejn, għaxan naspiċaw nofsi għaw nofsi, u għax satejn escort. U jgħu, ok,
bdej, issa bdej. ċam kintkom flok daw il-remota ta' qabel il-kbira fil-festa. Il-bergu għak jgħamil ukoll din il-nota jibda mit-tielet naħseb. Il-widna. Widna. Paletto. Ja, blaffa, Johnny. Xinu? Ja, blaffa aktar muserona. Smajt il-biraħ bil-ħaq. Ismaj. Tajċa, s-sana, kablu s-seks. Jak parikiju. Għamlu l-għobris, ma da. Issa dak. Xinu xandu